Meta nhar l-erba' l-Partit Nazzjonalista ivvota kontra diversi emendi għall-Pjan Strateġiku għall-Ambjent u l-Iżvilupp magħruf aħjar bħala l-isped kien jivvota kontra qatt ta' inizjattivi favur l-ambjent. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'intervista fuq One Radio. Ivvutaw kontra pereżempju li nipproteġu l-skylines, ġifieri il-mod ta' kif tidher pereżempju l-Belt Valletta li ċertu bini li jkun hemm ma jistax ikisser l-sbuħija naturali tal-belt, tal-imdina u ta' ċertu post li ma jistax jgħattihom. Ivvutaw kontra. Ivvutaw kontra illi ċertu binijiet kemm smajna issa. U għax użaw jgħidu nużaw dil-fortizza minn flok tagħmlu witilaj l-Università. Ivvutaw kontra illi aħna nużaw bin istoriku għal użu ġdid. Il-Prim Ministru fakkar li l-pjan li kien hemm fis-seħħ imur lura għall-1992 għalhekk kien ovvju li kellu jkun aġġornat. Spjega kif wara proċess ta' konsultazzjoni iddaħlu ħafna bidliet tal-għaqdiet ambjentali, bidliet il-Partit Nazzjonalista għalli għalihom fl-istess vot ta' nhar l-erba'. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-bidliet proposti għall-MEPA, fisser kif il-firda tal-qasam tal-ambjent mill-Ippjanar se twassal biex l-ambjent jingħata aktar attenzjoni. Aħna minflok ħajkonna awtorità tal-ambjent li kollha sej mal-awtorità tal-Ippjanar u femm ma taqbilx ma' deċiżjoni li tieħu l-awtorità tal-Ippjanar tkun tista' tella l-awtorità tal-Ippjanar quddiem bord indipendenti li mbagħad jieħu dik id-deċiżjoni. Għalhekk il-firda bejn l-ambjent u l-Ippjanar hija tajba biex jittieħdu deċiżjonijiet aktar malajr fuq l-Ippjanar imma hija tajba għax issaħħaħ l-ambjent.